L-Oppożizzjoni Nazzjonalista tenniet dak li kienet qalet qabel dwar il-vaċċin, filwaqt li f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn wara nofsinhar id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg qalet li l-vaċċin għal COVID-19 huwa pass importanti xorta baqgħet tisħaq li mhux is-soluzzjoni, anke jekk il-miżuri għat-trażżin tal-imxija huma importanti iżda ma jistgħux jibqgħu imposti għal dejjem f'ġieħ is-saħħa mentali tan-nies. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li t-tilqim mhux is-soluzzjoni biex jinelep il-virus. Għax il-vaċċin mhuwiex kollox. Huwa pass importanti ħafna, imma mhuwiex is-soluzzjoni. Din id-dikjarazzjoni fakret li l-bosta f'dik li kienet qalet l-Oppożizzjoni permezz tad-deputat li jien membru fil-Kumitat tal-Covid tal-Partit Nazzjonalista. Mal-pandemija ġiet wasal daqt jasal il-vaċċin, ovvjament nistennew li jkollna xi kummenti minn ħadd. Il-vaċċin mhijiex is-soluzzjoni. Mistoqsija dwar is-sem tal-Oppożizzjoni fl-argumenti ta' Malta quddiem kritika minn pajjiżi bħal Awstrija li qalet li Malta ħadet wisq dożi tal-vaċċin. Claudette Buttigieg ikkonfermat li l-Oppożizzjoni żammet ħalqa magħluq. Għax semma tal-Awstrija, iva. Aħna qegħdin inkunu front wieħed, aħna ma ħriġna ngħidu assolutament xejn. Fl-istess konferenza, d-Deputat Nazzjonalista ieħor Stephen Spiteri qal li d-deċiżjoni li l-Gvern jipposponi tqassim tat-tieni round tal-vouchers tal-100 kienet waħda tajba. Fuq il-vouchers hija deċiżjoni tajba li ġew posposti. Dan qalu meta ftit tal-ġimgħat ilu Bernard Gregg staqsa l-ħruġ tal-vouchers meta suppost kien qal li ġajaf bil-varjant tal-Ingliż li wassal għal żieda fl-infezzjonijiet. U anki fejn jitlu propju il-vouchers, il-Gvern jgħidilna eżattament x'inhi r-raġuni għalfejn għadu ma ħareġx il-vouchers. Grazzi.